Madwar 50 organizzazzjoni qed jilqgħu lill-istudenti li din is-sena bdew jattendu l-Università ta' Malta. Dawn l-għaddit tal-istudenti joffru materjal ta' informazzjoni dwar il-korsijiet universitarji u jorganizzaw numru ta' attivitajiet tal-istudenti. Meta kienet qed iżżur l-istenz ta' Freshers Week, Mart il-kap tal-Oppożizzjoni Michel Muscat ikkummenta dwar l-esperjenza tagħha mal-istudenti. Xaġa sabiħa li tara ħafna studenti minn backgrounds differenti, kulħadd b'interessi differenti tiegħu, kulħadd imma ffukat fuq dik l-erja tiegħu. Michel Muscat awgurat lill-istudenti kollha li bdew sena ġdida ta' tagħlim filwaqt li appellat għal aktar investiment fl-istudenti għaliex b'hekk ikun assigurat il-futur ta' pajjiżna. Il-Freshers Week ta' din is-sena hija karatterizzata minn inċertezza fostat ta' studenti illi baqgħu ma rċevew ebda deċiżjoni dwar jekk ġewx aċċettati fil-kors tal-għażla tagħhom. Il-kelliem ewlieni Laburista l-Edukazzjoni Evarist Bartolo qal li bi pjanar aħjar din is-sitwazzjoni se tattiġi evitata. Fost dawk li qed jintlaqtu ħażin minħabba nuqqas ta' pjanar tal-Gvern hemm l-istudenti li applikaw għal PGCE, dawk li ggradwaw f'xi suġġett ieħor u issa jixtiequ jagħmlu Postgraduate Course in Certificate of Education. Għaru kaza li bdiet is-sena akademika u għadhom fidlam se jiġri dwarhom. Bi pjanar aħjar, l-istudenti ma kinux jgħaddu mill-ansja tal-li qed ikollhom jgħaddu bħalissa.